Għana lil Dajan u lil Filippa li sejrin jintroduċu l-ewwel kantant ta' dan il-vjaġġ għalhekk sinjuri nitlobkom biex b'ċabċipa nilqgħu fuq dan il-palk lil Dajan u lil Filippa. Lejli tajjeb. Qabel xejn nixtieq nirringrazzja l-pubbliku għas-sapport kollu li tawna. Huwa unur li jmiss lilna niftu din il-ħarsa lura lejn il-festival. Il-partiċipazzjoni tagħna fil-festival hija riżultat ta' ħafna xogħol matul dawn is-snin ta' dawn il-kantanti li se naraw hawnhekk illejla. U minna l-aħħar li ħadna sem se nagħmlu qabża lura fi żmien sa meta Malta ħadet sem għall-ewwel darba fl-Eurovision. Kien l-1971 u beda Grech bil-kanzunetta Marija L-Maltija. Fl-istorja tal-mużika Maltija, Grech jaqpa' mfakkar għal bosta affarijiet partikolari. Fosthom li kien l-ewwel kantant Malti li rappreżenta lil pajjiżna fil-Eurovision Song Contest. Fil-fatt kien fl-1971, meta Grech mar l-Irlanda biex interpreta Marija L-Maltija li fetitlu bibin ġodda fil-karriera tiegħu. Iżda nkun inġust jekk ngħid il-karriera ta' Grech bdiet fil-Eurovision. Fil-fatt Grech kien diġà fost l-aqwa kantanti f'pajjiżna meta tela l-Irlanda. Kien diġà rebaħ il-Malta Song Festival 4 darbiet, saħansitra anki l-ewwel edizzjoni tiegħu li saret fl-1960. Sa minn snin qabel il-Grech kienu jgħidulu li kien hemm il-ħsieb li jibgħatu rappreżentant Malti fil-Eurovision. Iżda qatt qabel 1971 ma kienu laħqu applikaw fil-ħin. Marija ismek fuq fond kulħadd isem ferri. Illum Grech stess jinnota kemm l-affarijiet inbidlu minn dak iż-żmien l-hawn, speċjalment fil-preparamenti ta' dan il-festival. Għadu sal-lum iħares lejn il-Eurovision bħala l-aqwa opportunità li se jkollu l-kantant Malti. Għalkemm l-edizzjoni tal-1971 ma konniex ġejna minn ta' quddiem fil-Eurovision Song Contest, Grech kien għala klim ta' tifħir fl-Irlanda. Sal-lum għadu jżomm bożda kbira, kopja ta' xi ġurnali barranin li kienu kitbu dwaru. Grech jgħid li kien skoprih il-mikfi Johnny Navarro li kien sema waqt programm fuq ir-radju fi żmien il-Karnivan. U wara ftit beda jieħu sehem fi programmi fuq ir-radju fejn kienu jkantaw diversi kanzunetti, l-aktar bin-Naplitan. Sa ftit ta' żmien wara beda jkanta ma' Ġibi Dowling fil-Fenixja u wara ma' pionieri oħra fil-qasam mużikali lokali bħal Oscar Lucas u Val Valente fuħut mill-aqwa lokanti ta' pajjiżna. Kien ħasem ukoll festival vari li eventwalment rebaħ u li għalih ġie preżentat l-unur mill-Aldo Moro. Ħadem għal bosta stif l-Ingilterra u żjarat f'pajjiżi oħra ma naqsu qatt. Grech kien ukoll l-ewwel kantant Malti li tawwerja f'Sydney Opera House kif ukoll fir-Royal Ballroom ta' Melbourne. Naturalment tul dawn is-snin dejjem sab l-appoġġ ta' Martu Josephine u bintom Marcel, illi kienet ukoll kantat xi duetti miegħu. Nistenna li jgħaddi l-ħin u tirjal min li bittama fejn il-funtana nkun nistenni sabiex moħħi ssib is-serħ qalbi tintela bil-ferħ il-fortuna laqqatni miegħek ħelu d-destin. Marija, Marija, Marija ismek fuq fond kulħadd isem ferri. Marija, Marija, Marija għal-wart li fem waġnin tantu sabiħ. Kulur ħaddejk l-ewl xrarin nar min ġos memit lanċ li ġabu zewġ kwikek bar. Blu blu daw kajnek spieħ bissima da mistriħ denja li tkun bint Malta. Marija
Idur l-izveljarin nistenna li jgħaddi l-ħin u tirjal minni bittama fejn il-funtana jkun nistennik sabiex moħħi jsib is-serħ qalbi tintela bil-fer il-fortuna laqqatni miegħek ħelu d-destin. Ismek fuq kulħadd issem ferri. Għal-wart li fewa ġdin tantu sabiħ kulur ħaddejk l-ewwel xrar in-nar minn ġos mewit l-anġli ġabu żewġ kwin